Il-budget 2025 maħalla lil ħadd barra. Dan intqal mill-Ministru Jonathan Attard waqt dibattitu it-tlieta filgħodu mad-deputat u kellim nazzjonalista għall-ekonomija u l-intrapriża Jerome Karwanaxxilja. Dr. Attard sostna li dak li wieħed fil-manifest elettorali il-Gvern se jwettqu f'nofs leġislatura. Huwa budget ukoll li antiċipa l-impenji tagħna. Ma nsemmu xejn dak għandu x'aqsam ma tnaqqis fit-taxxa l-impenn fil-manifest elettorali kien illi naqsu t-taxxa sal-aħħar ta' din il-leġislatura b'60 miljun. Naqasniha mhux biss f'nofs il-leġislatura t-taxxa imma naqasniha biktar mid-doppju ta' dak li impenjajna ruħna li wettqu. L-istess ħaġa f'dak li għandu x'jaqsam ma' inċentivi oħra li komplejna nsaħħu bħal Children's Allowance. Il-Ministru Attard spjega li Gvern Laburista lura fl-2013 implementa it-tnaqqis fl-income tax li kienet ilha mwiegħda minn Gvern Nazzjonalista. Dakinhar din il-miżura ħallit 40 miljun euro fil-bwiet tal-ħaddiema u issa il-miżura tħabbret fil-budget 2025 se tħalli 140 miljun euro fil-bwiet tal-ħaddiema kollha Maltin u Awċin. Min-naħa l-oħra ġej mill-istess partit li baqa' ma ppubblika l-ebda pre-budget document din id-darba, il-kellim nazzjonalista sostna li l-budget m'għandu l-ebda pjan għal pajjiż. Il-Ministru Attard sostna li dan hu gvern li jisma' u jaġixxi fuq l-isfidi. Naħseb li l-poplu hemm barra jaf li meta kellna sitwazzjoni marbuta kif qed aktar kmieni ma' sfidi ekonomiċi kien il-Partit Laburista mill-Gvern li indirizzhom. Meta qalet is-sitwazzjoni marbuta mal-pandemija kien Gvern Laburista mill-Gvern li indirizza. Meta qamet kwistjoni dwar l-immigrazzjoni illegali kemm inna nsemmu, kellu jkun Gvern Laburista mill-Gvern li indirizzaha. Meta qalet ċirkostanza marbuta mal-inflazzjoni, min kellu jintervjeni kuraġġ u jibda jindirizzaha b'serjetà biex naraw issa riżultati anke f'dak l-għandu x'aqsam ma' inflazzjoni. Kellu jkun Gvern Laburista